f'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-sena tat-tajba minn hawn ftit ieħor ser jibda prime time tal-lejla. Il-lejla ser nospita lil Victor Gallia. Victor Gallia l-President tal--1 Support Group. Lura f'Novembru tal-2015 Victor tilef lil mara tiegħu Graziella. Ħajtu letteralment inbidlet mill-lejla n-nar. Il-ħajja li kellu qabel spiċċat. Ovvjament beda jfittex li jerġa' jibni ħajja personali u dik soċjali. Fittex is-support u sab is-support ta' dan il-grupp -1. Illum il-ġurnata Victor ilu fit-tmexxija ta' dan il-grupp -1 għal dan l-aħħar snin. Il-lejla ħanitkellmu fuq is-support group -1 ma' Victor kif ukoll fuq l-istorja tiegħu u fuq il-ktieb li kiteb sabiex jispira lil min jaqrah. Ħaniltaqgħu ma' Victor minn hawn ftit ieħor Prime Time jibda issa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal For the love of food, Golden Drop. This is the new Seat Arona At Continental Cars. United Colors of Benetton. Eleve Feminex hija mediċina ġdida biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Total Tools Malta. Is-sena tat-tajba u nilqakom għal Prime Time illum it-tlieta 14 ta' frar, jum San Valentino, jum il-maħbubin skont it-tradizzjoni. Illum Kupidu jkollu naqax jagħmel mhux ħażin jiġri minn naħa l-oħra, naf li hawn ħafna li jirribattu li hija ġurnata bħall-oħrajn, però mbagħad hawn ħafna wkoll li għall-ġurnata tal-lum ikunu ilhom jippreparaw xi sorpriża ħelwa jew xi ħaġa speċjali biex dik il-persuna li tant tkun għal qalbhom jagħmluhom ġurnata naqra differenti mis-soltu. Wasal il-ħin biex illaqgħakom mal-mistieden tiegħi l-lejla. Il-mistieden tiegħi l-lejla kiteb ktieb b'mira li joffri tama lil Romol jew lil dawk kollha li jkunu għaddejjin minn xi żmien kemm xejn diffiċli. Wasal il-ħin biex nilqa' ħdejja lil Victor Gallia. Sena tat-tajba Victor? Kif Rajt tajjeb ħafna ta'. Tista' takkomoda ruħek kont mejjed biex nilqek bl-innu tal-Milan. Aħjalli għalissa. Manna d-direttur Juventin. Miskin. U beda jiddidni li mhux se jaħdem jekk ħandoq tal-Milan. Għalissa d-dajjen mizmin ħazinu. Victor, għandi bżonn ftit dettalji biex nżommu ma' tradizzjoni ta' Prime Time biex nirreġistrak. Isem ikun jom? Victor Gallia. Victor Gallia, data ta' twelid? 24 Ottubru 1964. Iġifieri għalaqt? 58. Kont sen xejħek sena. Ma jimpurtax. Fejn inti mwieled, Victor? Il-Pieta l-isptar. Pieta, imma tajjeb li ngħidu. Imma ħamru nies mit-triq tar-Reksin. Isma' fuq l-istess skala ta' kuluri bqajt. Għax peress li nħawwa tiena allura. Ħamrun, Milan. Ejja biex ma jkollix taħwit fil-kuluri. Aħmar u iswed biss. Aħmar u iswed biss. Victor, ħanħidok lura f'Novembru tal-2015. Sfortunatament tlift il-mara tiegħek Graziella. Kemm kont wilkom iż-żewġin? Konna miż-żewġin 24 sena, konna qed naħsbu x'sa nagħmlu għal il-25 sena. Jiena l-mara ħassitha ma tiflaħx l-erba' u meta titnejta wara. Ġifieri kollox naħseb konna xi 33 sena nafu xulxin. Victor, inti tkellem li la darba Graziella ġiet nieqsa ħassejt li d-dinja tikrolla fuqek. Għax tiġi maħkum minn ħafna biżat, minn ħafna dubji, minn ħafna rabja. Ħajtek, jien għandi ġi tfal Gabriella u Gianluca. Deċiżjonijiet waħdi. U kemm kellhom żmien dak iż-żmien? It-tifla kellu 20 u t-tifel kellu 15. Kienu daqsxejn kbar, però xorta l-om dejjem għandek bżonnhom kieku kollok 60 sena, kollok bżonnhom u ħasseb wara dik l-età. Jiena llum niggustat tifla anke tkun ħirġa tiġi qudiemi biex nara x'pulita. Jien dejjem naqbad magħha nsibilha xi ħaġa ġifieri hekk sadratni. Imma tħossa u tajt mawx omma u tista' tiftijem iżjed momma. It-tifel kellu 15 sena imma turaw ħafna tfal, ġifieri għax jien tlift il-mara vera mu ma tilfu l-omma mu. Victor, inti titkellmu wkoll kif la darba Graziella ġiet nieqsa letteralment kellek terġa' tibni ħajtek mill-bidu. Soċjalment, personalment kellek terġa' tinbeda. Iżgur l-ewwel nett jien anke għas-soċjetà ġejt single. Meta jiena m'iniex single jien armel. Inti anke l-ħbieb li jkollok jekk ikollok żewġ koppji dejjem ngħidha di tajjin. Jekk ikun hemm 3 koppji dejjem joħorġu flimkien u x'ħadd minnhom jiġi nieqes, l-oħrajn għandhom diffikultà kif ħaġġibu ruhom. Għax inti anke sempliċement tajt ċamlet il-mara l-bieraħ,
liħor ħajħossu waħdu u fejn ħataqbad tmur huma bil-mara u inti waħdek. Total Tools. Super on quality, super on price. Cordless drill 20 volts bl-impact function, complete basket, żewġ batteries, charger u 50 biċċa aċċessorji. Għal prezz ta' €222. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. Gabriella t-tifla enitek ta' faċċa r-realtà u timxi l-qudiem. Biex nkun onest, it-tnejn huma tfal u anke missier il-mara jeni ħafna. Jiena dik il-ġimgħa li ġiet nieqsa l-mara kont qed nara t-television, għadni niftakar ċari ġifieri. U ġiet it-tifla qalt li dadi qalt li jiena u ħejja nafu kemm kontu tinħabbu intu l-mara, inti u l-mami. Ejx ħajtek aħna ħanejnuk. Meta kienet ħajja l-mara kienet tgħidilha jiġrilha xi ħaġa li d-dadi għejnuh. U ironikament naħseb flok għejnthom jien iżjed kienu ta' għajnuna huma. Anke missier il-mara qal li fik qal li fuq il-kuxjenza m'għandek xejn qal li tlaq lil barra toqgħodx id-dar maqful. U kien hemmhekk li fittix lajnuna għax hija daqsxejn storja kbira biex timxija waħdek. Inti meta bdejt fittex sibt il-grupp -1. Jiena kont niftakar qed nibrawżja l-internet għax jiena bniedem li meta ma ikolli dubju fuq xi ħaġa, jiena xtaqt inkun naf minn xi sanaddi. Kelli dik li bl-Ingliż tissejjaħ fear of the unknown. U meta fittix sibt li hawn grupp Malti għar-Romol biss li huwa l-1. U tant kont ġifieri mhux qed niffunzjona sew laqsattilhom min jien, ġas bat l-email u biġbuni u dħalt fil-grupp. Il-grupp -1 tagħmlu fih numru ta' funzjonijiet differenti, tagħmlu attivitajiet soċjali. Għax inti aħna naħdmu fuq żewġ binarji. Il-binarju soċjali fejn inti tagħmel nukleju ta' ħbieb li jifhmuk. Għax empatija jkun hawn imma jifhmuk le. Għax kif ngħidu tkun iġġarrab tal-istorja biex tifhimha sew. Avolja, anke fl-istess Romol, mhux kulħadd ikun l-istess karattru, aħna mhux kollha għandna l-istess karattru, anke l-mewt unika, kull mewt unika. U dak li ħaddem għalija mhux bil-forsi jaħdem għal ħadd ieħor. Allura aħna naħdmu fuq il-lat personali li dak li jkun kif ngħidu jsib saqajh. Għax inti tinqatalik waħdek, tibda ħafna domandi li l-ħajja spiċċat, issa minn ħajħobni, issa nix kapaċi nrabbi tfal, issa kif ħanżomm id-dar, ħafna domandi negattivi. Aħna l-relazzjoni li jkollna f'ħajjitni hija relazzjoni ma' nfusna. Għax dejjem nitimgħu lil nfusna b'affarijiet negattivi. U dik tagħmlilna ħażin. U naħdmu wkoll fuq il-bażi soċjali. Aħna għandna kumitat, qegħdin seba' fil-kumitat, għandna min jorganizza l-attivitajiet. Aħna kun nhar ta' ġimgħa sajf u xitwa għax jiena meta bdejt immexxi grupp għattilhom is-support m'għandu staġuni. Mela jrid jibqa' għaddej is-sena kollha. Diġà għandna problema li nintaqgħu darba f'ġimgħa biss, għax minnu waħdu darba f'ġimgħa kważi mhux biżżejjed. Jiena niftakar darba konna okkażjoni qed nitkellem jiena u l-partner tiegħi ma' persuna u għatlu x'ħat għamel il-ħadd jien. Għalli il-ħadd għalli noqgħod fid-dlam fuq siġġu inħares lejla l-loċċ u nikbi. Ġifieri era daqsxejn is-solitudni u s-solitudni ħafna qed interpretazzjoni ħażin, is-solitudni jaħsbu li għax tkun waħdek. Is-solitudni tista' tkun f'nofs elf ruħ u tħossok waħdek. Jiena niftakar l-ewwel semmejna l-ħamrun, l-ewwel San Gaetano li ġej meta mietet il-mara, it-tfal bdew jgħidu li dadi mur il-marċ. Mur il-marċ, mur tintaqa' man-nepotijiet, tintaqa' ma' sħabek. U aktar biex ma ninkwitaħħomx milli għax ħassejtni komdu mur il-marċ mort. Issa immaġina l-marċ ta' San Gaetano dawk in-nies kollha u inti tħossok waħdek. Ġifieri jien dik is-solitudni li tinkwitani. Laqqas is-solitudni li wasalt id-dar wara ġurnata xogħol għattiħu naqra te għattisma ġiex diski, dik mux solitudni, dik għansi bżon jużax kif najdu għat-tċarġjaw il-batri. Nkun għat nċarġjaw il-batri. Għax, disgrazzjatament għaw ħafna li huma waħedhom u l-grupp -1 dik l-għandu tajba ħafna. Li inti, plas li ġejt il-laqqa tal-ġimma, mela l-ġimma ġandek fejtmur kun nar ta' ġimma, inti mbatta mill-ħbiberiji. Allura fejna fin juħorġu s-sibt, juħorġu l-ħat, sifru fl-imkien il-membri, jimbtu dawn il-ħbiberiji. Viktor, inti wkoll ktib dan il-ktib bit-tama li toffri, bil-mira li toffri tama l-Romol għandek rakkonti mill-aktar intimi tal-esperjenza personali tiegħek, fih jikbu tfal tiegħek ukoll, però waħda mill-iktar affarijiet li laqtitni f'dan il-ktib hija littra li hemm ta' dik il-mara. Il-ktib hemm ara l-ewwel nett dak ma kontx inqum filgħodu ngħid għandi sija ċansu ħammun nikteb. Jiena ma nqisru xi awtur. Jiena ġifieri xtaqt ngħin għax kif għatlek meta fittixt online ma sibċej
għal-Romol li sibt studji barranin, magħmulin minn esperti barranin f'pajjiżi barranin. U aħna soċjalment u l-kultura tagħna hija differenti. Issewax forsi Malta hija pajjiż żgħir. Però aħna il-familja da iżjed maquda. U jiena kont, pereżempju, anke kun qed nieħu kafe ma' ħabib u naqbdu xi diskussjoni fuq xi ħaġa. Dik kienet tnebbaħni. U meta il-muża sejħilha li trid li nikteb fuqha nikteb għax jiena kull storja li hemm hija ntiża li wassal messaġġ. Però tajt daqsxejn definizzjonijiet ta' ċertu kliem, semmejt partijiet mill-istorja, kitbu li xi esperti, kitbu l-membri wkoll l-esperjenzi qosra tagħhom, kitbet it-trattifla tiegħi għax l-ewwel żmien jiena u t-tifla ma kienx faċli, għax jiena naħseb kont egoist, kont qed nara n-niket li għaddej minnu jien, imma ma kontx qed nifhem li tfal għaddejjin minn niket ukoll. Hemm ittra ta' mara li kitbet li raġel tagħha ftit ġranet qabel mietet, nirringrazzjah ħabib tiegħi illum li sili fili biex nippubblika. Għamilt xi poeżija, għamilt pinġijiet b'messaġġ għax xi kultant stampa b'messaġġ twassal messaġġ qawwi iżjed minn ħafna kitba. Il-ktieb tani ħafna sodisfazzjon, minn qrah il-ktieb tani ħafna sodisfazzjon. Il-ktieb mhux se ssejbu fil-ħwienet għax il-ktieb ma ktibtux biex nagħmel il-qilieħ. Fil-fatt jiena lejja laqqas ħadd xejn mill-ktieb. Il-donations li daħlu mill-ktieb kollha marru għall-laqda biex kikonna bżonn għal--1 biex kikonna bżonn niprintjaw iżjed, aħna m'għandniex għajnunu, aħna ġifieri l-flus li għandna u maftejt u bejnietna ġifieri. Viktor, fadlina l-aħħar 30 sekonda xil-ħin minn idejna letteralment tara. Illum jum San Valentino. X'inhu l-kumment tiegħek għal min fil-preżent qiegħed f'sitwazzjoni li kont inti f'Novembru lura tas-sena 2015? Ara, jiena il-papa tiegħi kien armel. Ġifieri kien tilef l-ewwel mara. U mbagħad intaqa' mal-mama tiegħi iż-żewġu kellhom lili. Mela jien minn meta kont żgħir bdejt nisma' l-kelma Romol. U il-mama u l-papa tiegħi kienu jishom żewġ lovebirds dejjem flimkien. Ġifieri jiena kont naf li meta tormol tista' tarġa' ssib l-imħabba, mhux bil-fors. Mhux bil-fors, hawn min jiddeċiedi li jagħmel ħbiberiji biss. Li jkun ħabib, li jkollu ma' min imur jieħu drink, ma' min ħareġ. Waw minn bħali llum għandi relazzjoni. Ġiet miegħi hawnhekk, ġiet tifel tagħha wkoll, għax dilettanti jaraw kif isir programm u hekk. Le jien nagħmel kuraġġ. Minn ma toqgħodux tagħtu każ x'jgħidu n-nies u ma jgħidux in-nies u hekk. Inti trid bil-kalma kollha tieqaf u tiddeċiedi taħseb sew għax mhux faċli li tidħol persuna ġdida fil-familja għat-tfal, hemm affarijiet materjali li jistgħu jidħlu fin-nofs. U jiena meta nitkellem fuq imħabba tar-Romol qed nitkellem fuq imħabba vera. Mhux laqwa li għandek mara jew laqwa li għandek raġel. Min irid jifhimni ma naħseb ċarqiegħed. Ġifieri li titħobb persuna oħra u ma tistax toqgħod tqabbel il-partner mal-mara. Il-partner hija karattru. Persuna ġdida. U l-mara hija karattru, jiena ma noqgħodx ngħid għax il-mara kieku kienet tagħmel hekk jew Ma tista' fl-ebda sitwazzjoni ma U dan di mhix logħba futbol u semmejna l-futbol. Bdilt plejer biex jaqgħod jilgħab ieħor aħjar jew daħħalt riserv bidla tattika jew hekk. Di tlift il-mara, inti ma jfissirx laqqas li għax għandek relazzjoni ġdida ħadd insal il-mara u r-raġel, għax ħafna jaħsbu hekk malaj nesih. Mhix kwistjoni tal-li mhix kwistjoni, jiena mal-partner tiegħi nitkellem ħafna fuq ir-raġel tagħha. Hija storja kompletament differenti. Żgur, inti kif għadna lew tibda tibni ħajja soċjali u ħajja personali ġdida. Issa jekk inti tiddeċiedi li tagħti ċans li tarġa' tħobb u li tarġa' tkun maħbub. Jien nista' ngħid li sibt familja oħra. Kulħadd għandu dritt jitbissemet li Viktor u kienu ftit li kliem li vera laqtuni lili. Għax aħna għandna tendenza li nibdew neżistu. Aħna rridu ngħixu mhux neżistu. Viktor, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla u iktar grazzi tal-li samt l-esperjenza tiegħek u tal-li ktib dan il-ktieb li tant qiegħed jagħmel ġid lil kull min qiegħed hemm barra li fil-preżent qiegħed iħossu kemm xejn f'sitwazzjoni diffiċli. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi fil-fatt grazzi għal kunna li kanna selezzjoni sabiħa ta' prodotti kun jekk tikkombinhom mal-ingredjenti favoriti tiegħek żgur ser jirnexxilek toħroġ dik it-toma perfetta. Kif ukoll grazzi għal Berokka għalik għandna numru ta' vitamini biex taffaċċa l-ġurnata bl-iktar mod enerġetiku kif ukoll bla
l-akbar konċentrazzjoni. Għalik ukoll għandna selezzjoni sabiħa ta' tejjiet naturali grazzi għal jogiti li sbaħ mod ta' kif tista' tagħlaq il-ġurnata f'dan iż-żmien tas-sena, kif ukoll grazzi għal nemnem għalik għandna xema li kull darba li ħadd ixela żgur ħadd tiftakar fina ta' prime time għax ħadd imlilek id-dar letteralment brieħa vera Dik toħodel it-tifla żgur. Mela ngħadduha mill-ewwel lit-tifla Gabriella. Grazzi ħafna u l-kumplament tas-sera tat-tajba. Grazzi lejlek. Lilkom it-telespettaturi nħaġġixkom teqgħu hemmhekk ħamorru waqfa żgħira ta' reklami kif niġu lura ħanilagħbu kontra 30 sekonda eqgħu hemmhekk. Il-ħajja impenjattiva u tipprova tlaħħaq ma' kollox taf tkun sfida, speċjalment b'enerġija baxxa, b'xorti tajba hawn Berocca. Ippakjat vitamini B u C u minerali essenzjali oħra, pruvati xjentifikament li b'mod naturali jistimulaw l-enerġija u jgħinuk tagħti prestazzjoni mentali aħjar. Berocca ma fiex stimulanti artifiċjali, kafeina jew zokkor. U ftakar, grazzi għal vitamini ta' Berocca issaħħaħ is-sistema immunitarja, essenzjali għal dan iż-żmien. Berocca. Feel energized. Flexis Fortify fih doza qawwija ta' collagen li jistimula r-riġenerazzjoni tal-qarquċa fil-ġogi biex inkun nista' niċċaqla iktar faċilment u nkompli bir-rutina tiegħi. Apparti l-Flexis Fortify, għandi spiżjar issib prodotti oħra Flexis, Flexis Capsules fil-forma ta' pilloli u Flexis Plus għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. Total Tools, super on quality, super on price. Tool set komplut, 7 xaxen b'162 biċċa għodda, għal prezz ta' €780. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. United Colors of Benetton. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Fil-ġimgħat li għaddew kienna kompetizzjoni immirata għal kopji flimkien ma' Nemnem Candles. Ir-rebbieħa huma Ellison u Wayne, Iris u Romeo, Oksana u Dwayne. Nawguralkom jum il-maħbubin mill-aqwa, grazzi tal-isseguna. Wasal il-ħin biex nieħdu t-telefonati, wasal il-ħin biex nilagħbu kontra 30 sekonda. Mil-bieraħ uritna jackpot ta' €195. Is-sera tat-tajba minn hemm? Stephanie, li ma setta domandi tixtieq mis-set numru 1 sa set numru 10? Il-numru 5. Is-set numru 5. Stephanie, blażla tiegħek il-jackpot ser jonqos b'20 morna €20 lura. Titħarbaċ għax morna minn taħt xorta dak fiċ-ċans li terbaħ il-flus cash. Il-30 sekonda tiegħek Stephanie telqu issa. Awguri. 3, 2, 1. Stephanie, li mut tielet xahar tas-sena? Marzu. Proset. Kontra min rebħu l-Franċiżi il-finali tal-World Cup tal-futbol fl-1998? Arġentina. Ħażina. Tintlibes fuq rasek minħabba l-kesħa tibda blesse. Kufja. Proset. Lil min tiżżewweġ Penny fis-serje Big Bang Theory? Leonard jew Howard? Howard. Ħażina. Naqqas 19 minn 24. 9. Le, ħażina. L-ewwel ħanut ta' skada l-ħin, kellek ċans 60 risposta oħra tajba, meta tlek naqqas 19 minn 24 ir-riżultat kellu jkun 5. Però il-5 risposti tajbi ma waslux il-jackpot ba' hawnhekk għada ħanilagħbu kontra 30 sekonda. Issa huwa l-mument li inti tirreġistra. Ibgħat SMS fuq in-numru 5061 2100 bid-dettalji tiegħek. Jien minn hawnhekk nirringrazzja lil Zara li ħadu ħsieb jipprovdu l-ħwejjeġ u jiena u intom ħanniltaqgħu għada fit-8 u 10. Għada ser nospita lil Paolo Mangiola li huwa id-direttur artistiku ta' Sfin Malta, l-Kumpanija Nazzjonali ta' Sfin. Paolo beda l-karriera tiegħu bħala koreografu u żeffin meta kien tfal fuq parir ta' tabib. Nisimgħu l-istorja kollha għada fit-8 u 10. Saħħa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal
This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Esprit. Eleve Feminex hija mediċina ġdida biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Total Tools Malta. Primetime jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Eva Garden. Privé Hairdressing. Orienta. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.